Qegħdin ġewwa l-Juventus Club vera Morra ta' Birkirkara, qegħdin ninsegwu l-ewwel logħba f'Frosinone kontra Juventus. L-ewwel ħav ta' dan l-istaġun li Juventus qed jibqgħu wieħed b'xejn. Ejjew miegħi hawnhekk ħansegwu l-atmosfera u nieħdu 4 kummenti ta' nies li qegħdin jaraw il-klabb, jaraw il-logħba hawnhekk il-klabb l-ewwel 45 minuta. Ejjew miegħi. Kif se taraw hawnhekk għandna atmosfera sabiħ ħafna, l-klabb għandu tendenza numeruża llum hawnhekk, ejja nieħdu kummenti ta' xi ftit min-nies naraw x'jaħsbu mill-atmosfera li hawn illum u l-ewwel prestazzjoni f'45 minuta tal-ewwel ħaff tal-ewwel logħba. Mela, Rej, x'taħseb mill-ewwel 45 minuta li rajna tal-ewwel logħba tal-istaġun il-ġdid? Ngħidlek kellna ħafna ċansijiet u l-bowler ġab ġis saves u attaka Lulu li Horta Yildiz. Però nemmen li nisom mhux biex jixxuttjaw jieħdu ċansijiet mill-ewwel, però dwaqt is-60 sal qed nilagħbu mal-Frosinone wkoll. Dawk fis-Serje B l-interessi tiegħi kemm kienu qalaw li konna ġejn nadru magħhom. Martija li qegħdin il-ħin kollu fuqhom hija xi ħaġa pożittiva. Grazzi Rej, naraw x'nagħmlu issa. Ġan, ħanħodlu kummenta malajr. U mela li għaliex ismani, x'taħseb mill-ewwel 45 minuta tal-ewwel logħba tal-istaġun il-ġdid? Fimni, naħseb li bdejna tajjeb imma xorta mhux 100% konvint jiena, Kolomani per esempio kollu żewġ chances. Hija Tad-deb u naħseb striker, ġibna striker suppost biex jiskorjana, mhux biex kollu dawk il-chances u dik il-fuq. Kienu wisq chances tajbin biex tfallihom, ma kienx diffiċli biex tiskorjhom. x'taħseb mill-signings il-ġodda? Fis-sens kien hemm Ċalik, beda l-bowler il-ġdid, Douglas ġilura wkoll wara staġun barra fl-Ingilterra ġifieri, x'taħseb s'issa minnhom daw il-tliet players? Ma sax tiġġudika fuq 45 minutes. Ċelik anka fil-friend list li ftit lecture li ċans nara jidher li huwa tajjeb, Douglas Lewis forsi jerġa' jkun dak il-pel li kien meta kien jilgħab fl-Ingilterra, imma għadu wis naħseb kmieni biex ngħid li kontent jew m'iniex kontent bihom. Oġbitek l-attitudni tat-tim in ġenerali għalmenu? Naħseb overall li hija tajba l-attitudni. Grazzi. Mela, ċal, x'taħseb mill-ewwel 45 minuta tal-ewwel logħba tal-istaġun il-ġdid? Bidu tajjeb nispara fit-tina ħafna fawtejn hekk, li ddisappuntani ħafna Kolomani. Disappuntat. Meta jkollok ċans wieħed tiġi hekk rasta vojta kemm tonfuq il-ballu u titfa' għoli ma nistax nara. Għaġobni ħafna doktor Sewitz fin-nofs. Jidher li għat in-nofs aħjar. Locatelli insomma s-soltu Locatelli xejn. Volontà, teknika xejn, kwalità xejn. Bija, għal-bowler l-unika xut li kellu, għarajt li għaw maddix minn taħtu, għal-liħor, bija timsot rajtu jien. Hemm sistema. Ekkon sa sasik l-attitudni ġenerali l-ewwel 45 minuta kif rajthom? Rajtom li hemm sistema li qasalhom. Qed tifhem, issa nispera hawn se jsaw is-soltu, dribbling is-soltu, issa qed jidrawh, qed tifhem, nispera li fit-tingħab forsi jdaħħlu il-żgħira u Għal-ħarba Papiċċaw il-ġdid? biex teħdaq xejn ta' ċans issa, speċjalment kontra l-Frosinone. Grazzi ħafna ċar. Xejn. Qabel tuħodha press, Ejja la. Mela, ħadna ftit kummenti tan-nies x'jaħsbu l-ewwel 45 minuta, lilek nixtieq nistaqsik illum ovvjament. Għaw tendenza numeruża, nistaqsijak ovvjament lill-Juventini li qed jaraw din il-logħba mid-dar tagħhom jew minn x'imkien ieħor. U ovvjament l-andament forsi tista' tina xi kumment żgħir fl-ewwel 45 minuta kif rajthom int ukoll. Nistax xejn u nista' ringrazzja l-kull min attenda l-klabb, inħeġġeġ il-min kienu għadu ma ġiex u dak li għadu ma sabx dar fejjara l-lob tal-Juventus jiġew bil-Kirkara, naħseb kif qed taraw l-ewwel logħba fis-16 tendenza ma setax tkun aħjar, il-klabb kważi mimli, rigward il-logħba. Jalla r-riżultat jibqek. Issa ħallina nagħmel il-kejking. Mela kif qed taraw għaw atmosfera sabiħa ħafna, għaw kummenti differenti min jaħseb li ovvjament nistgħu nkunu aħjar, min jaħseb li qegħdin tajjeb, ovvjament. Ir-riżultati s'issa jgħid wieħed pożittiv, aħna ħankomplu naraw il-logħba, aħna ħankunu qed nippruvaw nabdew il-kollokamenti half time magħkom kemm jista' jkun meta jkollna ċans, sewa meta jkun possibbli.
Nħedġukom titlu membri 35 euro membership u iddukom 40 euro vouchers ta' kwalità. Grazzi tal-li segwejtuna, ibqgħu segwu social media tagħna għal iktar filmati minn wara kwinti u minn ġol club sabiħ tagħna, Juventus Club Vero Amore ta' Birkirkara.